Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Idin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Joseph Falzon, Mary u Carmelo Bonnici. Ija wħuti jinħejju ruħna biex nofru lil Mulej Alla din l-offerta mhux tagħna ma ta' Kristu nnifsu li għalina sar il-vittma biex jiena u inti kollna il-paċi tal-qalb. U fil-waqt għalhekk li narfu il-fraġilità tagħna jew inresqu id-dnubiet tagħna lil Mulej u nitolbu jaħfer ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla, inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoq ilna li tammar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Adam għaraf lil martu Eva u din tqalet u wildet lil Kajin għax qalet ksibt bniedem bl-għajnuna tal-Mulej. Mbagħad wildet lil ħu Abel. Abel kien raj in-naċ u Kajin ħaddiem ir-raba. Ġara wara xi żmien li Kajin għamel offerta mill-frott tal-art lil Mulej u Abel offra wkoll u mill-bikri tal-meħla tiegħu u mill-grass tagħhom. U l-Mulej ħares lejn Abel u l-offerta tiegħu. Imma lejn Kajin u lejn l-offerta tiegħu ma ħares. U Kajin għalhekk saħan sewwa u wiċċu tqarras. U l-Mulej qal lil Kajin, għala sħant u għala ddast rasek. Jaqgħu mhux minnu dak li jekk tagħmel it-tajjeb terfa' rasek, imma jekk ma tagħmilx it-tajjeb id-dnub bħal xitan jissajja wara brilbek. U xewqan għalik, imma inti tista' trażnu. U Kajin qal lil ħu Abel, ħammorru fir-raba. U kif kienu fir-raba, Kajin għamal ħu Abel u qatlu. U l-Mulej qal lil Kajin, fejn hu Abel? U hu wieġbu, ma nafx. Jaqgħu jien assista hija. U l-Mulej wieġbu, x'għamilt? Leħen id-dem ta' ħuk qiegħed jgħajjat li mill-art. U issa misħut int mill-art li fetħet f'omma u laqet id-dem ta' ħuk minn idejk. Met int taħdem l-art ma tagħtikx aktar ġida. Int tibqa' tiġġerra maħrub lem u lawn fl-art. U Kajin qal lill-Mulej, il-kastik tiegħi kbir wisq biex nerfgħu. Ara int keċċejtni, illum minn wiċċ l-art u jkolli ninħeba minn quddiem wiċċek u nibqa' niġġerra maħrub lem u lawn fuq l-art. U kull min isibni joqtolni. U l-Mulej wieġbu, mhux hekk. Kull min joqtol il-Kajin iħallas 7 darbiet. U l-Mulej għamel sinjal fuq Kajin biex kull min isibu ma joqtlux. U Adam għaraf lil martu wildet tifel u semmietu Set għax qalet għax Alla tani nisel ieħor flok Abel li qatlu Kajin. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għati lill-Alla sagrifiċċju ta' dart il-ħajr, wieġbu. Għatu lill-Alla sagrifiċċju ta' rat il-ħajr.
Alla, il-mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla' x-xemx sa fejn tinżel. Ma nċafrekx għas-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi inwieġbu. Għati lil Alla sagrifiċċju ta' rattil ħajr. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xoftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek, inwieġbu. Għati lil Alla sagrifiċċju ta' rattil ħajr. Kontra ħuk toqgħod paċpaċ, kontra binommok tqasqas. Dan int għamilt u jien bqajt siket. Forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu inqiegħed quddiemek, inwieġbu. Għati lil Alla sagrifiċċju ta' rattil ħajr. Inqumu bil-wifq għall-kelma tal-Evanġelju. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġew il-Fariżej u bdew iħaqquha ma' Ġesu u biex iġarbuh talbuh sinjal mis-sema. U tniet tnejda fih innifsu u qal: għalfejn iridu sinjal dan in-nisel? Tassew ngħidilkom li jebda sinjal ma jingħatalu dan in-nisel. U telaqhom u reġa' tela fuq id-dajsa u mar ix-xatt l-ieħor. Il-kelma tal-mulej. Bħalissa f'dawn il-ġranet kif indbaħtu qegħdin naqraw il-qari mill-ktieb tal-Ġenesi, l-ewwel qari. Fis-sarm risponsorjali il-kull kemm aħna rrispondejna u wedna għati lill-Alla sagrifiċċju ta' rattil ħajr. Il-qari kollu tal-lum nistgħu ngħidu li jkompli tassew jaqbel ma' dak mal-kelma tal-Vanġelu tal-bieraħ. Meta il-mulej qed jgħidilna il-kmandamenti tħarishom mhux skont littra, imma fl-ispirtu tagħhom fil-fond ta' qalbek. Jekk tiftakru, wieħed mill-eżempji li Ġesu stess tagħna l-bieraħ kien la toqtolx, u qalilna la toqtolx ma jfissirx biss toqtol persuna billi tneħħila ħajjita, imma int u jien u int nistgħu noqtlu lil xulxin b'ħafna tqasqis billi ngħajru lil xulxin, inweġġgħu lil xulxin bi kliemna. Għaliex dak li joħroġ mill-fom huwa qed juri xemm verament fil-fond tal-qalb tal-bniedem. U l-istess dalgħodu għandna dawn iż-żewġ sagrifiċċji ta' Abel u ta' Kajjin. Il-mulej jgħidilna li l-qari llum jurina kif Alla ma jaċċettax is-sagrifiċċju ta' Kajjin, imma jaċċetta dak ta' Abel. Għaliex? Fejn kienet id-differenza? Għaliex waqt li Abel kien joffri l-aħjar minn dak li għandu, Kajjin kien bniedem qisu għajjur għal dak li ju tiegħu. U allura joffri lil mulej Alla dak li lilu jew aħjar huwa żejjed għalih, jew dak li mhux ħajżommu għalih. F'kelma waħda, is-sagrifiċċju ta' Kajjin kien qed juri li f'qalbu mhux tant hemm Alla, imma hemm l-egoiżmu tiegħu, ir-rabja tiegħu fuq ħuh, l-ejra tiegħu għal ħuh.
U Alla eżies irid il-qalb tagħna. U għalhekk importanti li s-sagrifiċċju tagħna ikun juri dak li hemm fil-qalb tiegħi. U dan aħna qegħdin nagħmluh illum eżies f'kull quddiesa. Imma l-quddiesa mhijiex tagħna. Aħna fil-quddiesa kif nibdew għall-quddiesa? Nersu quddiem Alla u ngħidulu aħna bnedmejn midinbejn. Għandna bżonn il-ħniena tiegħek. U nitolbuh għal 3 darbiet, mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Imbagħad niġu biex nofru il-ħobs u l-imbejt li kif jgħid is-saċerdot huma xejnajr frott tal-art u xogħol idejna, ix-xogħol tal-bniedem. Ma dak il-ħobs u l-imbejt hemm il-ġurnata kollha tiegħek. Hemm il-ġurnata kollha tiegħi blejja, bin-nuqqas ta' ħila tiegħi, il-fraġilità tiegħi, il-mumenti anke sbieħ ta' ħajti. U dan nofrihom il-mulej mhux bħala skart. Imma rrid nofrih il-mulej b'sens ta' ringrazzjament. Offru għati lill-Alla sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Għax nintebaħ li dak kollu li jien nista' noffri lill-Alla m'huwa xejn għajr dak li ju stess tani. Ma qed noffri xejn minn tiegħi. Għax kull ma għandi irċivejtu minn għandu. Imma mhux biss eżies. Għalhekk is-sagrifiċċju tagħna, għalhekk il-quddiesa hija l-ikbar talba. Għaliex mhijiex it-talba tiegħi u tiegħek. Imma dak il-ftejt ħobs u imbejt isir il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Huwa is-sagrifiċċju u n-nifsu ta' Kristu li mill-ġdejt huwa Kristu nnifsu li joffri lilu nnifsu biex jiena went nista' ngħix. U għalhekk aħna ma nagħmlu xejn għajr fil-quddiesa li ninaqdu jew aħjar Kristu jaqadna mas-sagrifiċċju tiegħu. Ejjew inkunu grati għal dan. Fatti anke l-kelma Ewkaristija dak hu li tfisser rat ta' ħajr. Jien dalgħodu bdejn il-quddiesa jiena u intom il-Alla qegħdin ngħidulu grazzi ta' dak kollu li inti tagħmel miegħi. Ma nista' nasal qatt biex nirringrazzjak biex infaħrek ta' dak kollu li inti tagħtini, avolja jiena fraġli. U għalhekk ir-ringrazzjament tiegħi jgħaddi għal għandek permezz ta' ibnek il-għażiż. Ħuti, il-qawmien tal-mulej ġissu mill-imwiet huwa l-akbar sinjal tal-fidi tagħna. Fiduċja kbira f'Alla, nresqu qudiemu it-talbiet tagħna. Fil-waqt li jintennu u ngħidu flimkien fik mulej it-tama tagħna, fik mulej it-tama tagħna. Nitolbu sabiex il-Knisja imsaħħa mill-imħabba timxi wara Kristu fit-triq tal-faqar u tal-umiltà. Nitolbu sabiex is-setana tal-art ma jirrikorru qatt tal-vjolenza imma jaħdmu tassew biex jiskopru fl-imħabba l-unika possibilità li bija jistgħu jgħixu l-bniedem jgħix fi sliem. Nitolbu. Nitolbu għalina il-koll sabiex narfu nkunu dejjem grati għal dak kollu li inti tgħidilna, għal dak kollu li inti tatina. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek il-familji kollha tagħna.
għamel li huma jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxejn, fir-rispett, fil-maħfra, fil-qadi. Ejn il-dawk kollha li qegħdin iġarbu id-batija biex jgħinu il-ħutna l-morda. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna. U Alla li tista' kollox, inti jurejtna l-qawwa tiegħek fid-djufija tas-salib li bih inti salvajt id-dinja. Saħħaħna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex aħna inkomplu nofrulek sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u iġġeddidna u li jġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddejs tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk, flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-olej ta' smewwiet. Qaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċej reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew b'sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li ser nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-sfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew, ħuti eżies, nkunu grati lejn il-missier, nkunu grati lejh billi nirringrazzjawh u nfaħruh u nixtiequ verament li s-saltna tiegħu tkun fostna. U għalhekk inejdu, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
offru lill-Alla sagrifiċċju ta' rat il-ħajr. Hekk fil-bidu tal-Quddisa tlabnieh il-mulejjenna biex aħna nkun jistħoqilna li ju jammar fina. U ġie fina permezz ta' dan is-sagrament hekk kbir tal-Ewkaristija. Jew għalhekk nagħmlu dawn il-mumenti fiskiet u nirringrazzjaw u nfaħru lill-Alla għall-imħabba tiegħu magħna. Nitolbu. Tmajtna mulej bilax tas-sema. Nitolbu li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristus Siedna. Kieku ngħidu dawn it-tliet Avamarijiet l-Omna Marija b'rikonoxxenza b'imħabba għal dak kollu li l-mulej jagħmel magħna permezz ta' din l-Om tiegħu u l-Om tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.